Fisem tal-Misniħ, tal-Ibn u tal-Spiritu Santu. Il-lejla tajba li kulħadd nisabu fil-jum ta' l-eżerċizzju mazzat nibdew flimkien fil-għoġi kummenti tagħna u nitolbu Missier Qaqis, inti tisma'na. Tant tisma'na li taf il-qalb tagħna. Inti mhux nistafna issir wieħed minna biex tagħmel l-esperjenza li għandna waħda. Għalhekk il-lejla qalbna li jagħmel ferħ Missier Qaqis għaliex m'aħniex waħedna. Inti qiegħed f'nofsna. Ismih qiegħed jiġri ssir parti mill-umanità permezz tal-preżenza fostna ħajja Ġesu il-kelb. Iftiħilna lejl tal-qalb tagħna mid-dejn tagħna biex inkunu kapaċi nisimgħu il-kelma li tixtieq issalvana. Bagħtina l-istess atteġġjament Missier Qaqis ta' din il-kelma tiegħek ta' jmien Ġesu. Huwa dejjem miftuħ biex jisma'ni għamel jagħmel kapaċi nisimgħu biex xulxin mod speċjali fil-familja tagħna. Għal inti tgħix u s-salta għal dejjem ta' dejjem magħna. Tajjeb mela lejla tajba kulħadd u ninsabu diġà jgħidilna fit-tiliju ta' dawn l-eżerċizzi mazzat, dawn l-eżerċizzi partikolari f'dan il-għadda. Kemm aħna kapaċi nifu u nisimgħu. Hekk forsi anki issa stess waqt qegħdin nisimgħu għal-qasam fejn u għaddejjin. Nhar il-ħamis fil-għaxija kont sejr Malta għaliex kien il-laqgħa ta' Rajjes, suppost kellha tkun waħda u anke kont fil-vapur jien nara li id-djoċesi ħasset kollha ħasset il-laqgħat kollha. Hekk imbagħad wasal il-vapur Malta u kellix appuntament ieħor wara laqgħa komplet sejjer Malta nagħmlu ngħidu triq. Illi Ġesu Kristu kollha xi jisu fil-mod. Isu wara li waqfu l-iskejjer it-tfal ma baqgħux imorru l-iskola. Isu wara li spiċċaw biex għamlu l-isma aħjar nagħmlu l-knejjes għal ċelebrazzjonijiet u nħallhom biss fuq l-altar indunajt li jistess slow jgħid mhix il-mod. U hekk Ġesu fil-mod biex jgħidaw li ma nħaffifx is-soltu. U indunajt li l-istorja teħdina fil-mod. Il-riflessjoni li għandna kienet jekk jisulu m'għandix il-ħaq, jisulu m'għandix għalfejn niġri ħafna biex nagħmel xi ħaġa. Għaliex għax is-soltu dejjem niġri biex nilħaq. U naħseb li bħali intom il-kol. Isu dejjem iridu niġri ma' xi ħaġa. Dejjem iridu u qatt ma nistgħu kważi biex niġri mhux nagħmlu. U allura jekk ma nifhmux m'aħniex kapaċi nisimgħu. Għax biex tisma' trid tieqaf u tikollok il-ħin u trid tieqaf. Hekk l-eżerċizzi jservu biex kull ikun waħda minnha nerġgħu niskopru xi kapaċitajiet li jkollna fil-ħajja fil-realtà li nirġgħu kelma eżerċizzi tisser training exercise. Naħseb ħafna minna nagħmlu exercise jipprova jimxi, jipprova jkun ġim, xagħmel exercise. Naf pereżempju persuni li għandhom ftit ta' żmien li xi ħadd il-moħħ tagħhom ħalli jbeduh il-medicina
nisimgħu tajjeb nibdew verità li għadha importanti. L-ewwel qabel kollox huwa Alla li jieqaf jisma'. Alla li jieqaf jisma' l-kien. Kellna xi ħaġa sabiħa. Ħafna drabi aħna min jedilgħu meta ngħidu semmu nitlob jew semmu f'reka semmu Alla. Inħossu li nitlob fil-familja nitolbu u se nħares nħossu xtiequ dak li rridu għax ċerti nafu li Alla qed jisma'. Dinha verità. Dinha verità kbira li Alla jisma'. U jekk ikollna nirriflettu ftit biex nidħlu fil-fond tal-kelma tisma' nindunaw li l-kelma sabiħa jisma' qawwija. Nindunaw li l-kelma tfisser jekk ngħidu Alla jisma'na tfisser li Alla jibqa' xi ħaġa importanti lil tagħna. Alla jibqa'. U din tiġi wkoll riflessjoni xulxin meta ngħidilha jekk nisrek jekk nagħmel riżultat tiegħi għal xi ħaġa importanti għalik u neħodha jien ma tibqax jekk waħdek ma issir tiegħi wkoll. Li tisma' tisser taħdem komunjon, tisser tingħaqad mal-persuna. U allura meta ma tagħmilx dan l-istil, meta ma tagħmilx il-kapaċità li nisimgħu, allura nintilfu xi ħaġa importanti ħafna, kwalità importanti ħafna tal-umanità. Hekk il-bieraħ semmejna dik ix-xena sabiħa kif tal-Esodu meta l-poplu ta' Iżrael jitibgħati fl-Eġittu għax kien jassar Alla jbejjen widintu biex jisma' kelma u hekk jgħidu l-Musa min jentu dejjem smajt il-kitab u se ninżel biex neħseb minn Alla jisma'. Alla jisma' kelma. Alla jisma' lil Noè meta kien waħdu u l-familja tiegħu u huwa jkun fidili lejn Alla ta' Iżrael u jinżel jissalvah lil Noè. Alla jisma' jagħmel wisa għall-persuna ta' Abraham għall-karba tiegħu ma setax ikun it-tfal u jagħtih. Alla jisma' lil Abraham ta' jipprova jidħol kważi kważi fid-dialogu kuntratt tiegħu meta Alla tawil jisejjer is-Sodoma u Gomorra u jitolbu jsir 50 raġel fil-Gilea u Abraham jikkontratta miegħu sibta sabiħa fil-Gilea semmejtu u jekk ma jkunx 50 ħamsa xogħol is-sabaħ ma jsirx 45 jibqa' nieżel laqas biex jisir 5. Ma jisma' tant jisma' jikkontratta, tant jisma' jidħol f'kompromess ma' Abraham u ma jkunx anke 5 għal 5 ta' paċi ma jgħidx bed. Alla jisma'. Alla jisma' lil Mosè meta il-poplu ta' Iżrael jibbeħebet fid-deżert u daqqa x'għamlu x-xieħol u daqqa x'għamlu l-manna u daqqa x'għamlu x-xieħol imma Alla jisma' lill-poplu, Alla jisma' lil Mosè. Kemm sabiħ issa nisaw kelmejn it-tamajt ta' qawwija fil-lejl nisimgħu xi tista' u bil-lejja u seba' Ekli fommi Alla ġdida, Alla ta' tifkir minn Alla. Ħafna jaraw jibżgħu u jintaħu fil-wies ma tista' jħossu kuntent, jħossu serħan, mistrieħ għaliex għax jaf li Alla jisbu Alla sew. U din hija l-esperjenza li nagħmlu Alla ta' kull wieħed u waħda minnhom meta nduru lejh u nokkorru quddiem nitolbu Alla jisma'. Imma Alla jisma'
Ġesu jisma' l-arċ li għandu l-kodem li jaffritat. U allura jisma' li għandu l-arċ li kultant ma nafux x'nu, li kultant ma nafux kif jaġix, ma nafux kif jaħseb. Imma jisma' Ġesu. Ġesu jisma' l-arċ wara u għacċata l-għasma fil-Vangelo li għandha il-mara tant għandha tagħha ixfa li ma tistax toqgħod tibgħat xogħol saħħa f'nofsinhar. U tiltaqa' Ġesu qiegħed biex jilqaħ, biex jisma', biex jilqaħ bħala parti importanti mill-persuna tiegħu. U tant jilqaħ Ġesu, tant issir taf Ġesu, tant jurija Ġesu li jafa li jista' jsalvaha. Fl-aħħar tal-Vangelo tispiċċa b'xejn iva nafu il-kelma l-bogħod tal-belt tas-Samija nafu li il-Enies is-Salvatur. Mela Alla tagħna jisma' u jisma' mhux biss il-klient tagħna, imma jisma' dak li hemm wara l-kliem tagħna. Jisma' l-qalb tagħna, jisma' s-sentimenti tagħna, jisma' l-persuna sħiħa, mela jisma' l-biża' tagħna, jisma' l-insikurezza tagħna, jisma' l-biża' li dak li ma nafux ifiru fiha nnum. Bħalissa forsi nxof kolkemm għandna esperjenza. Alla jisma' fil-persuna ta' Ġesu. U l-għandna jisma' jixtieq jitkellimna jixtieq jagħmel bħala Alla jixtieq bħalma hu jagħmel wisq għalina f'qalbu, aħna wkoll nagħmlu l-wisq għalih fil-ħajja tagħna. Kif semmejna fil-kliem aħna wkoll nagħmlu l-wisq għalih, nieħdu biex nisimgħu. Nagħmlu l-wisq fil-moħħ, nieħdu biex nifhmuh. U nagħmlu l-wisq fil-qalb, nieħdu biex nilqawh. Dan ifisser isma'. Dejjem nirrikordaw l-ikbar diffikultajiet tal-kliem, id-diffikultà li jisma'. Dawn ġranet kapaċi ċirkostanzi qiegħed jistennilha tas-social media b'xi mod li nikkomunikaw, b'xi mod il-kelma tagħtek tibqa' dejjem nikkomunikaw. U tinduna kemm is-social media il-kolkemm aħna ħsibna biex ngħidu xi ħaġa, ngħidu xi ħaġa. U interessanti x'is-simboli similari li fihom għandhom l-ismajl il-qalb huma żgħar, huma affarijiet sempliċissimi. Jieħdu ftit spazju, jieħdu ftit ħin, waqt li dak li ngħidu jieħu spazju. Rridu ngħidu. Forsi nsibuha lilha biex ngħidu nisimgħu, naħsbu, nirriflettu, nilqgħu. Hija diffikultà dejjem kellu l-min, rridu nektar iskolta. Ma dawn il-persuni fina biex jismu, biex jibdu. Meta Alla għalhom biex ma jieħdux front tas-siġra biex jisimgħu. Fil-bidu semmaw, fil-bidu imma ma interessanti għaliex ġara li ġiew mitturi. Il-ħażin fess moħħhom mitturi, imma Alla vejru lejn il-ġid. Jew għax għaliex issir Alla. Għax li tisma' ifisser li tagħmel abnormità, li tisma' ifisser li ma tgħidx li taffarux, li tisma' ifisser li tixgħal u tħalli l-ħaddieħor jagħmel. Hekk ifisser tisma'. U allura dawn ma ġew mitturi. Isser isserhom moħħhom mitturi. Imma dak żgur Alla jridkom tisimgħu u ma jridkomx tagħmlu, ma jridkomx jieħdu intom inizjattiva taġixxu intom jekkom biex ma tkunux ħadd, biex ma tkunux ħadd. U din il-marra, din il-patoloġija għadha ġewwa il-biża' li ma ħadniex ħadd. Jekk ma
inizjattiva jekk nieqfu nisimgħu nagħmlu inizjattiva nibżgħu li aħna nkunu żgħar ċkejknin, nibżgħu li ma nkunux aħna jkollniex stima ta' nfusna. Ikollna l-istima ta' nfusna nkunu nistgħu xi ħaġa li nagħmlu iktar ma nidu, iktar ma nimponu, iktar ma l-inizjattiva aħna. U allura nagħmluha mill-ewwel marru is-sfiq dak li qed għandna biex jagħmlu dak li qed rashom, jagħmlu dak li jidhirruha. U jekk jinnutaw dan id-difett għandna nġorru kemm huwa kontinwament jidħu l-istat jidħu l-kbar, jidħu l-dawk il-kbar għax jien ma smajtx kemm huwa jidħu l-kbar. Kemm jidħuha? Kemm darba intejbuha matul il-ġurnata. Biex jikkontent, inti kif ma tismax, għax inti tidher kif tafizza ħafna mill-tajn. Għax ma smajtx kien, għax ma biex jifettek kien, ara kif aħjar tagħmel. Interessanti dan id-difett kemm fina, dan id-difett, dan id-dubju jfisser s-sistema dan il-kwejn. Id-dubju tal-insigurezza. Forsi jkollok x'veru jiġi veru jien. U allura forsi għandna mhux veru li jiġi veru jien. Tantu hekk li il-Lord tantu jkonxi din il-verità, id-diffikultà li nisimgħu illi qabdu frażi mill-kapitlu 6 tal-Kitab tad-Deuteronomju. U waħluha materjalment bejn għajnejhom u fuqhom u rabtuha ma' jdejhom kif tgħid l-istess sitta. U rabtuha waħluha mal-bnejn tagħhom. U x'tgħid is-sitta? Isimgħu kapitlu 6 il-versu jgħid isma' o Iżrael, isma' xema' Iżrael. Alla tagħna il-mulej waħdu. Isma' Iżrael, ħobb mela il-mulej marra tiegħek qalbek kollha, ruħek kollha, u b'saħħtek kollha. Isimgħu għax il-Kitab tad-Deuteronomju. Somm f'qalbek dawn it-twissijiet. Il-kliem ta' dawn il-mandamenti li jien nagħtik illum. Tennihom lill-uliedek u tkellem fuqhom meta tkun f'darek, meta tkun fit-triq, meta tkun se titterf, meta tkun. U torbothom sinjal b'għajnejk u tdendilhom bejn għajnejk u tiktibhom maġbuk tal-bnien u fuq il-bnien tiegħek. Tant kien hemm bżonn li l-poplu ma jistgħix jibniedem ma jistgħix jisma'. Irrid din is-sentenza tgħidu l-wara fuqhom il-Lord sal-ġurnata tal-lum meta jmorru biex jidollu jorqtu daqsxejn ta' kaxxa. Kaxxa żgħira, forsi ġejna fuq il-televixin u fl-istat. Kaxxa żgħira, jorqtuha wkoll il-frott tagħha. Il-kaxxa waħda lill-ġiens tal-wara u ġew miftuħa kaxxa żgħira fiha miktuba din is-silta li għandna niftar. U mhux biss. Meta jiġu xi jkollu ukoll jorqtu isa biċċa ċenturina, jorqtuha l-ispallejhom tax-xeduk. Hija l-ispalla tax-xeduk li twassal il-qalb mill-qalb mal-rid. Jorqtuha sa subgħajhom tan-nofs. It-tielet soba tal ħalli jgħidu li dak li nagħmlu lejla irid jitlaq mill-qalb tagħna. U l-istess qegħdin il-qalb tagħhom hemm din is-silta mill-siltu. Kif ukoll mal-bniet tagħna. Jekk xi ħadd jibgħu il-qazza Iżrael u għal-fil-kwart jemmuni jidduga l-qabel tidħol fid-dar ma' kull jien parti għal-Lord hemm dik li jgħidu
il-koppji jiġu għal-counseling għax għandhom diffikultà. U jafu li tibdel xi ħaġa, imma ħaġa ħaġa, huma jiġu konvinti ta' mhux il-konvinzjoni li jiġi konvinta li huma għandu jibdel. U hu jiġi konvinti li hija għandha tibdel u hekk tissolva l-problema. Ħadd ma jiġi konvinti li huwa għandu jisma'. Imma kulħadd jiġi konvinti li ieħor l-oħra għandha tisma'. X'inhi dak li fess estendila għandu rosa u għandha dak li jxoħ fir-relazzjoni fil-familja. Nippretendu fil-familja u speċjali fil-koppja. Il-raġel jippretendi li l-mara tisma'. Il-mara jippretendi li l-raġel jisma'. Mingħajr ma nisma' nisimgħu waħda. Anzi, aħna konvinti nafu li tajjeb li għandna, nafu li hemm xi ħaġa fil-ħaġa. Waqt li għandna l-esperjenza tiegħu mal-bniedem jurina li hu l-ewwel jisma'. Hu l-ewwel li jiftaħ qalbu biex jilqa' lill-bniedem. X'tagħlimna lilna fir-relazzjoni ta' bejnietna. U tant kultant nixtieq li ieħor jew l-oħra tisma'na li nispiċċaw nkunu boffi, nispiċċaw nkunu aggressivi, nispiċċaw żawrien ta' rabja ta' taqdija mill-persuna oħra biex tisma'na. U minflok ma tisma'ni il-persuna meta maqluma jiġri jaħdem bidwa minnha. Mhux hekk jiġri jkunu siċċi. Mhux hekk jiġri fir-realtà tal-ħajja ta' kuljum. Il-raġel jisma' ma jiġi x-xogħol. U jien rrid jisma' u qiegħed imbagħad għax għas kuljum jiġi tard x-xogħol. Qatt ma jkollha tidri għal xulxin, qatt ma jkollha tidri x-xogħol tfal. Allura x'għamel kif ngħid biex jien jisma' naqgħod jew inti ma tagħtix każ li jew isma' inti taħseb li se biss u meta nkellmu dak il-mod. Il-raġel tiegħi u l-mara tiegħi kif tisma' jgħidula li jgħidu ħadd nisma' kompli jgħidu l-affarijiet. Jew kellha taħtibha, jew kellha tibqa' wara l-fatt tiġi fis-seba' ħaġa tal-familja biex ma tismax il-bejt. Interessanti li nagħmlu nindulaw biex ieħor jew kellha tisma'na nispiċċaw nagħmlu nispiċċaw naħjlu, nispiċċaw nitkellmu għof. Allura il-lejla qabel ma nispiċċaw se nagħtikom ftit suġġerimenti prattiċi. Neħu dik l-iskrittura mill-Vanġelu, però se nagħtihom il-forma biex ikunu iktar ċari biex niftehmu tal-raġuni. Se nagħtihom il-forma li tagħhom studjuż ta' relazzjonijiet ċertu John Gottman dan perspettiv wara l-Università ta' Washington u snin 80 disejn u anke hawn sejn dawn l-istudji bħalissa. Dan irnexxielu jakkwista ta' xi flet u f'dan il-flet għamel kemm kameras għamel monitors għamel ukoll mod kif jista' iqis il-pressjoni tal-persuni kif jista' iqis kull ħaġa possibbli. U beda jistieden il-koppji għamel studju fuq madwar 10,000 koppja. Beda jistieden il-koppji għal il-livell biex jkunu hekk bid-differenza li dak li huwa jagħti kienu rekordjati li kienu biex jistudja jaraf int li huma l-koppji li jistgħu jixtru fil-ħajja li huma l-koppji li huma kuntenti u jsejħilhom il-koppji li jirqfu rebbieħa u l-koppji li huma teddifa, il-koppji li jispiċċaw biex jiżattaw xi divorzja. U x'jagħmel bħala konklużjoni tal-istudji tiegħu u qis li l-koppji li jkunu suċċess fir-relazzjoni tagħhom ta' bejniethom kienu jitkellmu fil-komunikazzjoni fuq ħafna differenti minn dawk li kienu sejħu disaster ta' dawk li kienu suċċessi kienu il-master couples kienu il-disaster couples. Il-disaster couples għadhom jifallew fir-relazzjoni tagħhom. Il-mod ta' kif kienu jitkellmu kien kif qed jgħidu
jgħidilna prosit, grazzi, skużani. Dan huma modi sempliċi ta' komunikazzjoni ta' kif jieħdu li qed tisma' ma' biss dak li jweġġani minnek fik, ma' wkoll jekk tisma' dak li jħossni sew. Id-disaster tappers kienu wkoll jużaw komunikazzjoni kif qed ngħidu kera kważi mħawra minn kważi komunikazzjoni baxxi persuna oħra u sejta kontent meta jien lilek ma napprezzax, mhux tal ma napprezzax ma tal tisprezza li m'intix kapaċi dan lilek ma xi wieħed bħal missier u bħal natur li dan ma lilek mhux significa dak imma għandha il-persuna tiegħek. Waqt li meta imbagħad studja il-master tappers u sab il-dawn il-koppji mhux talli ma jqattlux, mhux talli ma jfalħux biss lill-persuna oħra, imma wkoll jistennew li l-persuna oħra tagħmel magħhom affarijiet pożittivi affarijiet sbieħ. Ħafna drabi jekk taħdem fil-tajjeb li sew, nispiċċaw kważi nistennew għal xulxin negattiv biss. Jisummu id-dar li ġafna kif sammu id-dar il-master ma jisimgħu il-ħasna. Jew kif ikun id-dar l-ewwel inħoss li d-dar se jibbiħani xi ħaġa. Kont ngħidilna il-master tappers dan il-ċiklu dan il-pattern ikun kapaċi jkissruh u jistennew il-pożittiv għal xulxin, jistennew is-sabiħ għal xulxin. Ukoll jgħidilna li d-disaster tappers għal-fiddi imbagħad jispiċċaw ħażin. Ħafna drabi ħadmu mekkaniżmi li se jidħlu defensiveness. Meta tibdew li xi ħaġa jew xi ħaġa jew issir xi ħaġa, jien niddefendiru. Pereżempju, tgħidli dak il-kopja biex ħalli jixxel. U jien inti tiegħek tara mhux dejjem ħalli jixxel, jien niddefendiru. Niddefendiru fuq kull ħaġa, inkun defensiv fuq kull ħaġa. U ma naċċetta nibda kumplett nibda twissija, nibda se jkun twissija tranquilla, kalma, normali. Waqt li l-master tappers dawn li kampaw ma' xulxin, dawn li kienu kuntenti ma' xulxin, ikun kapaċi b'responsabilità jekk tgħidli dak li kien kif għamel xulxin. Ngħidlek skużani ta' tgħidli jgħidli nipprova dak ma nerġax nagħmilha. Dan li għandu master tappers li jieħdu responsabilità fuq. U l-aħħar kwalità tad-disaster tappers l-impatt sa biex tiswa u sejna nislu għalih. Fikri ieħor meta inti tgħidli u jiena nurik li ma nixis, u jiena nurik li m'għandix moħħ, u jiena nurik li ma nista' nagħmel xi ħaġa oħra u li qed tgħidli tibqa' fil-fort. Nislu għalih bil-mod il-mod jispiċċa biex jgħid persuni xulxin. U l-master tappers flok nislu għalih jużaw l-attenzjoni sħiħa minn xulxin. Jekk jien sejfer tieqaf biex tkun attent għal tisma'. Jekk jien sejfer jiena nħaddem idejja u għalli f'dak il-mument eżisti inti biss. Dan huwa ta' kif jisma' magħna. Hekk huwa differenti mill-mod ta' kif nisimgħu minn xulxin. U allura bħala konklużjoni ta' dawn l-eżerċizzi ta' dak il-kien tal-eżerċizzi. Dan l-eżerċizzju fuq l-iskin fuq il-kapaċità li nisimgħu tas-smih. Jien nippruvaw. F'dan is-smih nimmaġina li kulħadd skollu xi tip ta' attività. Nimmaġina li kulħadd jipprova jissolvi ftit id-dar u joħroġ in-nies il-barra. Jien nippruvaw dak il-kien nużaw biex nisimgħu. Forsi nistgħu nisimgħu lil-għalek li permezz tal-qari tal-jum tal-quddies tal-Salmisja magħluqa għall-quddies kemm miftuħa biss tal-personal. Però hemm ħafna lezzjoni jekk wieħed jidħol fuq il-website tal-Lajkos, il-webpage tal-Lajkos, jista' jsir qari tal-jum. U nistgħu nisimgħu lil-għalek li tal-jum permezz tal-qari.
forse non c'è xi spirituali, ma forse non tiegħu, forse xi huwa importanti li huwa għajnuna għal-ħajja u pinina ħafna ħafna. Sibni kuljum, dan is-sprint fejn slow jafti kollox. Sibni biex taqra, biex tirrefletti fuq, biex tirrifletti fuq. Dan ma jkunx bis-spirituali, ma jkunx bis-spirituali. Imma